Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu, il-mulej ma'kom. Inġbarna hawnhekk il-lejla sabiex flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija, illum il-Knisja tagħmel il-festa tal-Mammudija tal-Mulej, Ġesu li jmur fi xmara Ġordan qalb il-bnedmin mid-dimba l-oħra u jitgħammed. U jinstema dak il-leħen li jgħid dan huwa ibni l-Ażiż, fih sibt, fih insib l-għaxqa tiegħi. Dawn l-istess kelmiet Alla jgħidhom fil-konfront ta' kull wieħed u waħda minna. Intom u liedi l-eżiż fikom insib l-għaxqa tiegħi. Huma kelmiet li jagħtuna kuraġġ, huma kelmiet ukoll li jġaluna naħsbu, huma kelmiet li għandhom iġaluna wkoll nitolbu maħfra għal dawk id-drabi meta f'ħajjitna ma għexniex ta' ulied ta' Alla. Għalhekk jew fil-bidu ta' din l-Ewkaristija nduru lejn Missierna tas-sema u nitolbuh maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Dil-Ewkaristija qegħdin nofruha għal bżonnijiet tal-benefatturi tas-santwarju. U Alla ta' dejjem illi tista' kollox meta Kristu tgħammed fi xmara Ġordan, l-Ispiritu Santu niżel fuqu u int bleħen setani għarraftna li huwa ibnek il-Ażiż. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u mill-Ispiritu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunita. Ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjad, ħejju triq għall-mulej fid-deżert. Wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari, jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat u jfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha l-koll f'daqqa għax fomm il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion, olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm, għajjat, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn Alla tagħkom, hawn Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħra tiegħu, bid-driegħu jiġmagħha u l-ħrief fih danu jarfaħħhom u n-naċ irreddu bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsorjali ngħidu flimkien. Birek Ruħ tiegħi il-mulej, birek ir-Ruħ tiegħi il-mulej. Bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti mkebbeb. Inti frix tismewwiet bħal tinda, ngħidu flimkien. Birek Ruħ tiegħi il-mulej. Waqqaft fuq l-ilma l-amajja rolja tiegħek. Inti tagħmel isħab mirkeb tiegħek. Fuq ġwiena ir-riħ tiġġerra, l-rieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek, u l-ilsna tan-nar għaddejja tiegħek, ngħidu flimkien. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bler f'għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Dan il-baħar ta' kobor u wisa bla tarf, li fih jimrat ħut bla qatt, bejjem żgħar u bejjem kbar. Ngħidu flimkien, birek Ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid. Ngħidu flimkien, birek Ruħ tiegħi il-mulej. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu, jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Ngħidu flimkien. It-tiena qari mill-ittra ta' San Pawl lil Titu. Ibni, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-għemiel it-tajjeb. Iżda meta feġġet it-tieba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna, iżda minħabba l-ħnina tiegħu. Dan l-Ispiritu u xerdu bil-kotra fuqna f'Ġesu Kristu s-Salvatur tagħna biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wifqa għall-Evanġelu. Ġej wieħed aqwa minni jgħid Ġwanni u jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni, jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni illi ma jistoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll
u waqt li kien qiegħed jitlob is-smewwiet infetħu. U niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamima. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Ażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-pilastri tas-soċjetà ta' żmienna tas-soċjetà liberali, wieħed mill-pilastri tas-soċjetà tagħna huwa l-pilastru tal-libertà. Fejn aħna nemmnu li kulħadd għandu l-libertà għall-opinjoni. Kulħadd għandu l-libertà li jifforma il-ħsieb tiegħu. U kulħadd għandu l-libertà li jaqsam, li jesprimi dak li jaħseb. U mhux biss għandna l-libertà tal-opinjoni, imma għandna wkoll il-libertà ta' l-identità, fejn kull wieħed u waħda minna huwa liberu, huwa ħieles illi jkun hu, illi ikollu l-identità tiegħu, illi m'għandux għalfejn jikkonforma iġib ruħu skont dak li trid il-massa pereżempju, imma li jkun hu. Kulħadd huwa ħieles illi jkollu l-identità tiegħu. Int kun inti nnifsek. Qiegħed insemmi dan il-lejla għaliex naħseb illi dan il-pilastru, dan il-mudell mhuwiex mingħajr difetti. U ħansemmi żewġ difetti li fl-opinjoni tiegħi minħabba fihom dan il-mudell ma jaħdimx fis-soċjetà tagħna. L-ewwel wieħed, aħna ngħidu li kulħadd huwa liberu li jkun hu nnifsu. Kulħadd għandu l-libertà ta' l-identità. Però jekk inħarsu lejn il-mod ta' kif nirraġunaw fis-soċjetà tagħna, nindunaw illi dan id-dritt tal-libertà tal-identità jitemmek fuq il-karta, imma mhux fil-prattika, għaliex aħna kontinwament imbuttati biex naħsbu kif taħseb il-ġemma. Aħna kontinwament imbuttati biex naħsbu skont kif taħseb il-massa. U jekk inti għal x'raġuni jew oħra għandek opinjoni illi ma taqbilx ma dik tal-massa, ma dik tal-ġemma, ħafna drabi inti tiġi timbrat bħala konservattiv, bħala ma tafx inti tgħid, inti tiġi żvalutat. Hemm dik illi nsejħula u tidher ħafna fis-soċjetajiet Ewropej il-cancel culture, fejn jekk xi ħadd għandu opinjoni li tmur kontra l-opinjoni tal-massa, tal-maġġoranza, ħafna drabi dak l-individwu jiġi żvalutat, jiġi timbrat bħala ma jafx x'inhu jgħid u l-vuċi tiegħu hija kkanċellata. Qegħdin taraw, il-prinċipju ta' kulħadd ħieles li jkollu l-opinjoni, kulħadd ħieles li jkollu l-identità tiegħu, hija hemm fuq il-karta, ma fil-prattika aħna kontinwament imbuttati biex inġibu ruħna bħal bqija, li naħsbu bħal bqija. Dak l-ewwel difett. It-tieni difett u li meta niġu biex nitkellmu fuq il-ġlieda għall-libertà, il-ġlieda għad-drittijiet, għall-ġlieda biex wieħed ikun ħieles li jkun hu, ħafna drabi l-Knisja u l-Vanġelu huma meqjusa bħala dawk li l-aktar ixekklu illi wieħed ikollu l-identità tiegħu. Ħafna drabi jinħarsu jew l-opinjoni komuni tħares lejn il-Vanġelu, lejn il-fidi nisranija bħala xi fidi li għandha l-iskop illi tjassar l-identitajiet. Għandha l-iskop illi jew l-interess li ġibna kollha konformi, naħsbu l-istess. U li jekk inti ma taħsibx b'ċertu mod, jekk inti ma ġibx ruħek b'ċertu mod, inti ma tistax tkun membru tal-Knisja. Huwa veru. Sfortunatament huwa veru li matul l-istorja, matul is-sekli, il-Knisja mhux dejjem kienet ġabet ruħha bl-aħjar mod fil-konfront ta' ċertu kategoriji ta' nies. Case in point huwa pereżempju l-mod ta' kif il-Knisja ġabet u forsi għadha ġġib ruħha mal-persuni LGBTIQ. U żgur li l-kontroversji li kellna f'pajjiżna matul din il-ġimgħa huma eżempju ċar ta' kemm għandna għalfejn inkomplu nikbru bħala Knisja. Però l-fatt hu li din l-impressjoni il-Knisja jew il-Vanġelu li għandu l-iskop li jxekkel
lil xi ħadd milli jkun milli jgħix l-identità tiegħu mhijiex vera. U l-Vanġelu li smajna llum huwa eżempju ċar. Il-Vanġelu jurina kif mhux biss aħna maħniex imbuttati, il-Vanġel ma jimbuttanix biex naħsbu u nġibu ruħna kollha l-istess, imma bil-kontra. Il-Vanġelu Ġesu Kristu jridna nkunu aħna. Għaliex Alla jħobbna, Alla ħalaqna kif aħna, bl-identità tagħna, kull wieħed u waħda minna, u jridna nkunu dak li aħna. Għalfejn qed ngħid jew nħarsu lejn il-Vanġelu illi smajna l-lejla. Il-Vanġelu jirrakkuntalna meta Ġesu imur u jitgħamed, però jew ma naħsbux li dan huwa Vanġelu li sempliċement qiegħed jirrakkonta episodju Ġesu li mar u tgħamed. Il-Vanġelu idur kollu kemm hu madwar il-kwistjoni ta' l-identità. U hemm żewġ eżempji ċari. L-ewwel wieħed, Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista li l-Vanġelu jgħidilna kulħadd kien jaħseb li huwa l-Messija. Kulħadd riedu jkun il-Messija. Imma Ġwanni l-Battista jirrifjuta li jitqies bħala l-Messija. Ġwanni l-Battista li jaraf li dik mhijiex l-identità tiegħu. U Ġwanni l-Battista li jażel li jkun il-prekursur, dak li jħabbar lill-Messija u mhux il-Messija nnifsu. Ejjew nkunu onesti, x'aktarx kien ikun ħafna iktar konvenjenti għal Ġwanni l-Battista li jippreżenta lilu nnifsu bħala il-Messija, bħala dak li rridu n-nies. Kien ikollu iktar popolarità, kien ikollu iktar saħħa fuq id-deċiżjonijiet tan-nies. Imma Ġwanni jażel li jkunu il-prekursur. Dik kienet l-identità tiegħu. L-ewwel eżempju. It-tieni eżempju, Ġesu nnifsu. Ġesu li jmur jitgħamed jinstema dak il-leħen ġej mis-sema li jgħid dan hu ibni l-għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Araw kif inhi mibnija dik is-sentenza. Dan hu ibni l-għażiż. Din il-persuna. Dan Ġesu ta' Nażaret bil-karattru tiegħu, bl-istorja tiegħu, bil-personalità tiegħu. Din il-persuna hija l-persuna li Alla fija jsejb l-għaxqa tiegħu. Alla li ma jagħmilx kundizzjonijiet, ma jgħidx din hija l-persuna li fija nitaxxa jekk tagħmel dak li ngħid, jekk iġġib ruħha b'dan il-mod, le. Dan hu ibni l-għażiż. Din il-persuna, Ġesu ta' Nażaret. U għalhekk dak li kont qed ngħid fil-bidu jagħmel sens. Il-Vanġelu tal-lum jurina kif il-Vanġelu hija stedina kontinwa biex il-bniedem ikun hu nnifsu, biex jgħix l-identità tiegħu. Ġwanni jgħix l-identità tiegħu ta' prekursur, Ġesu huwa dak illi fih Alla jsejb l-għaxqa tiegħu. U allura l-Vanġelu mhuwiex xi forma ta' sforz biex kollha naħsbu l-istess. Il-Vanġelu mhuwiex xi għajta għal konformiżmu, imma l-Vanġelu huwa sejħa biex kulħadd ikun hu nnifsu. U mhux sempliċement għaliex huwa konvenjenti, imma għaliex Alla ħalaqna hekk. U Alla jridek tkun int. Għax Alla jħobbok int kif int. Aħna llum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Però huwa wkoll mument fejn aħna naħsbu fil-Magħmudija tagħna. U aħna nemmnu li kif dakinhar li tagħmel Ġesu instema dak il-leħen li jgħid dan huwa ibni l-għażiż. Aħna nemmnu li kull darba li jitgħammed xi ħadd għalkemm dan il-leħen ma jinstemax, imma aħna nemmnu li kull darba li xi ħadd jiġi mgħammed Alla qiegħed ilissen dawk l-istess kelmiet. Dan hu ibni l-għażiż. Din hija binti l-għażiża illi fih insib l-għaxqa tiegħi. Alla lilna ma jagħmlilniex kundizzjonijiet, ma jgħidilniex jekk inti tkun hekk, jekk inti tagħmel hekk jiena inħobbok. Imma jiena nħobbok illum int kif int. Għax jiena rridek tkun int, għaliex jiena ħlaqtek hekk. U anke jekk il-bnedmin ta' madwarek isibuha diffiċli biex jaċċettawk int kif int, jiena nħobbok int kif int. U naħseb li dan il-Vanġelu għandu jiftħilna għajnejna fuq żewġ affarijiet. L-ewwel nett, ejjew ma nkunux aħna illi bl-atteġġjamenti tagħna, bil-mod ta' kif inġibu ruħna,
bil-kliem tagħna nkunu aħna li nkomplu nżidu il-weġġa f'dawk in-nies illi bħalissa qegħdin jikkumbattu biex jgħixu l-identità tagħhom. Mhux biss nkunu qegħdin nżidu l-weġġa, mhux biss nkunu aħna wkoll parteċipi minn dik il-cancel culture li semmejt fil-bidu, imma dan huwa non-Kristjan. Dan huwa attitudni, atteġġament li jmur kontra l-ispirtu tal-Vanġelu. Għaliex dak li rajna llum jitkellem ċar, Alla jħobbna aħna kif aħna, l-ewwel nett. It-tieni, jekk inti li qed tisma' dan il-Vanġelu għaddej minn żmien diffiċli fil-konfront ta' l-identità tiegħek fejn inti tissiba diffiċli biex tispjega lilek innifsek biex tħossok aċċettat, kun naf illi f'dawk illi jemnu fil-Vanġelu ta' Ġesu Kristu inti għandek issib idejn miftuħa li jaċċettawk, qalb illi lesta tħobbok. Għaliex dak huwa l-ispirtu tal-Vanġelu. Santa Katerina ta' Siena u nispiċċaw hekk għandha frażi sabiħa ħafna li tgħid: Be who God meant you to be and you will set the world on fire. Kun dak li Alla jridek li tkun u inti tqabbad id-dinja bin-nar, inti tbiddel id-dinja. Ġwanni l-Battista u Ġesu kienu dak illi Alla rridhom li jkunu. Kienu huma infushom. Kienu huma. La libsu maskli, la labu rwolijiet, imma kienu huma. U għaliex kienu huma għaliex għexu l-libertà, għaliex għexu l-identità tagħhom b'mod ħieles bidlu id-dinja. Jekk jiena u int ngħixu l-identità tagħna, jekk jiena u int ngħixu nkunu aħna, għaliex dak li qiegħed jistedinna nagħmlu l-Vanġelu, anke aħna jirnexxielna inbidlu id-dinja. Amen. Ejjew issa nqumu bil-wieqfa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum ismewwiet infetħu, il-baħar stana bil-ħlewwa u l-art imtliet bilena għaliex niżel is-sejt fl-ilma tal-Ġordan biex ħafuqu dnubietna, bil-qalb inresqu talbna. Nitolbuk għall-Knisja sabiex fidila tkun il-Knisja dik l-om milli twassal lill-bnedmin kollha id-dija ta' wiċċek, nitolbu. Iftaħ qlub il-bnedmin sabiex anke il-ġnus li ma jafukx iduru lejk u jilqgħu minn għandek dak li verament jista' ixebbahom u jmantnihom, nitolbu. Nitolbu għal dawk li qataw qalbhom jew li jħossuhom imwarba sabiex jarfu li huma ulied eżies tiegħek, nitolbu. Għalina l-koll biex bil-qawwa tal-Ispiritu ngħixu l-magħmudija u nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn, nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu kompli birek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom, nitolbu.
Missier ħanin ibgħat l-Ispirtu tiegħek fid-dinja ħalli jqaddisha permezz ta' Kristu ibnek u Siedna, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolb ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek brat ta' ħajr, tal-li wrejtna lil-ibnek il-għażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek, il jogħġbu jħenna lina u jneħħi id-dnubiet tad-dinja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fi xmara Ġordan u semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemnu illi il-verb tiegħek għammar fostna u bl-Ispirtu Santu li niżel fuqu f'sura li tidher bħal ħamiema kulħadd jara filli inti ikkonsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxara it-tajba lil foqra. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lil kobor tiegħek Qaddis, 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 milli Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mnija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet, mbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tali dix-xibli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla il-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien tas-Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobbs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rridulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsa Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Sidna Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnati ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma nafru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu dak li ineħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żej biss kelma waħda u ruħi tkun nifejn.
qalbina tax-xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sakramentalment ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek. Nixtieq fisem Father Martin kif ukoll il-membri kollha tad-Dar tal-Provvidenza nirringrazzjakom tal-offerta li għamiltu li saret nhar l-ewwel tas-sena. Il-ġabra li saret f'dan is-santwarju għad-Dar tal-Provvidenza kienet ta' 1930 euro. Ta' dan jibatu jirringrazzjawkom u nemmnu li l-mulej ibirek il-ġenerożità tagħkom. Xi ħaġa oħra marbuta mal-ġenerożità, appell qawwi għall-loti tad-demm. Għamlu l-kuraġġ minn forsi għadu qatt ma ta'. Ibdija din l-esperjenza. Ftit demm is-salva ħajja. Għalhekk dak kollha li jistgħu jagħtu id-demm huma mħeġġa biex nhar it-tlieta imorru l-berġa tax-Xewkija ħdejn l-iskola bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bid-doni qaddisa li inti jogħġbok tagħtina. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu li l-ħnina tiegħek tinsel fuqna biex nissimgħu bil-qalb lil libnek il-waħdieni, ħalli nkunu nistgħu nissejħu liedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.